Apparat tal-aħħar teknoloġija u li parti minnu qed jintuża l-ewwel darba qed jintuża fil-ġbir ta' informazzjoni għall-inkjesta bil-Maġistrat dwar l-esplużjoni tal-ewwel ta' Ġunju kmieni filgħodu li tertqet il-Kamra tan-Nar Madonna tal-Ord tan-Naxxar. Il-ħamis issoktat l-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud mejjun minn tim ta' esperti li qed jibnu stampa biex tkun stabilita kif seħħet l-esplużjoni u l-konsegwenzi li fost oħrajn ġabet magħha. Kru minn TVM News segwa l-ħidma li qed issir fuq medda ta' 4500 metru kwadru. L-isplużjoni nstemat minn ħafna bnadi madwar Malta, għamlet ħafna ħsanat kemm fil-viġilanza tal-Kamra nnifisha u aktar lilin. L-isplużjoni nqabdet minn ħafna li mal-ewwel indunaw li hemm xi ħaġa wara li raw daħna bajda fis-sema. Ftit wara l-isplużjoni kbira, ħafna jistgħu jgħadduha b'waħda għax ħadd ma weġġa'. Il-ġebel li xi darba kienu jiffurmaw il-Kamra tan-Nar ksew l-eliqi tal-madwar bil-maġġoranza li saħansitra jinsabu maħruqin. Fiż-żona wkoll il-kmamar li fihom hemm diversi baqar, is-saqaf jidher imtaqqab bil-ħsarati kkawżati mill-esplużjoni. L-esplużjoni ħadet il-ħajja ta' diversi annimali. TVM News jinsab informat li aktar minn 300 rapport ta' ħsarat daħlu lill-Pulizija. Il-ħidma waqfitx lejl u nar minn diversi ħaddiema, minn esperti tal-inġenerija, tal-kimika, dawk tal-esplussiv, il-protezzjoni ċivili u anke l-Forzi Armati ta' Malta.